Il-bdiewa spiċċaw kellhom isibu post ieħor biex ibijaw il-frott u l-ħaxix wara li l-gvern baqa' ma sab soluzzjoni għall problema tal-Pitkalija. Disgwiti li nħoloq wara li l-gvern naqas milli jwettaq ir-riforma meħtieġa fil-Pitkalija. Jekk illum dan ma jinbiex dan għarrimi. Hemm ċirka xaqarabali nieżlim mis-sema. Tistgħu tarawha nieżlim mis-sema. Dan jekk ma jinbiex illum dak għarrimi. Kummenti l-Net News il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Edwin Vassallo insista li l-bdiewa ma jistgħux jibqgħu ibatu b'din is-sitwazzjoni. Jiena li importanti l-iktar huwa li ma narawx il-bdiewa ibatu. Ifisser ma narawx il-prodott tal-bidja tagħna, tal-bdiewa tagħna jibqa' jiġi mormi. F'din iċ-ċirkostanza nitfa' l-ikbar responsabilità fuq il-gvern li ma jħallix li dan il-konflitt jispiċċa gwerra. Dan il-konflitt li nħoloq bejn il-gvern u l-Pitkala qed jaffettwa lil kulħadd kif jiġdu dawn il-filmati li ġbidna fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu. Bil-bdiewa jkollhom isibu post differenti biex ibijaw il-prodotti tagħhom. Il-bdiewa tagħna bil-fors kellna ntuhom servizz, ħantulhom is-servizz hawnhekk, illa għaliex kieku ma għamilniex hekk, il-bdiewa kienu ħajbatu. Issa nisperaw li l-affarijiet jmorru tajjeb għall-inqas il-bidwi ma jibqax jaqlaħħa kull-jum u l-ħin kollu. Edwin Vassallo min-naħa tiegħu spjega li jeżistu soluzzjonijiet għal din is-sitwazzjoni. L-isbaħ esperjenza li rajt jien hija s-suċċess tal-kooperattiva tal-bdiewa li din il-kooperattiva fil-fema tiegħi hija soluzzjoni li fuqha tittiġi mibnija r-riforma mhux tal-Pitkalija, tal-beħ tal-prodott agrikolu tagħna. Illa għaliex bis-sem tal-kooperattiva, hemmhekk inti għandek il-bdiewa u l-kooperattiva li mhijiex Pitkala, mhijiex parti mill-Pitkalija bħala struttura. Imma m'għandix ir-rwol ta' Pitkali, il-mod ta' kif toħroġ il-prezz u jkun hemm profitt eċċetera mhuwiex bħal Pitkali. U allura l-kooperattiva qed taħdem bħalma dak li suppost ħadmet il-Producers Organization. U fuq hemm irridu nibnu. Intant fi stqarrija l-għaqda li tirrappreżenta lil bdiewa żgħażagħ appellata s-sens komun biex il-gvern jieħu azzjoni biex din is-sitwazzjoni ma tkomplix teskala, b'referenza diretta lejn il-Ministeru mmexxi minn Anton Refalo. Il-bdiewa qalu li din is-sitwazzjoni jeħtieġ li tissolva f'qasir żmien biex il-prodott tal-ħaxix u l-frott ma jkunx qed jieħu daqqa fl-istaġun tar-rebbija li huwa wara kollox l-aktar staġun produttiv għas-settur tal-agrikoltura.